Niftakru sejjer lejn it-tarzna dik il-bagalja tal-injan u meta rtira Zanfar Marju fil-garax jeda sadlan sewħu jien madwar il-mejda ġima bis wara li tlifni mil-garax ġibna il-bagalja u sibna xkina zisa li intri qodma minn sptar f'Londra ta' met ommi daret moħta kif baqa jozzom tul is-snin fl-ewwel ġita lin mill-gżira minn Taormina żamm tifkira rikordi f'bozza figurin it-temprin rigali tajtu mill-iskawz fjum il-missier għadda żmien u nsejt li rajtu x'imkien ferm prezzjuż għalkemm tarram fil-bagalja tal-injan. Ma nafx li bistu qatt ma naqtu iżom ftit lura l-bew suċċaj għax hekk trabbejna għal-valuri minn fommu nħobbok qatt ma smajt għalkemm illum jinstajt ninduna kif warda npoġġi fuq l-irħam li kien japprezza bla ma juri mill-fdal-bagalja tal-injam ritratt sepja mill-barrakka ommi b'handbag tal-alakka u l-Vauxhall Crest tal-dejn ta' xbiex sibna santi u kuruna min ximkien kien saf lajnuna f'mument itqal li ma urinix ma kienx raġel komplimenti taħseb qalbu ta' blazzam kien jaf jaħbi sentimenti fis-skien dik imħabtu bla riklam fil-bagalja tal-injan għax għalkemm jien kont ħdejtu l-ħajtu lil dak missieri qatt ma rajtu kif rajtu fil-bagalja tal-injan. Dawn